Bniedem eċċezzjonali, ġentlom, bniedem integru u onest, raġel li dejjem mexxa bl-eżempju tajjeb. Il-medja soċjali l-Ħadd filgħaxija kienet miżgħuda b'messaġġi ta' sogħba għall-aħbar tal-mewt ta' Anthony J Tabone, ftit tal-ġimgħat biss qabel għeluq is-76 sena tiegħu. Ħafna kienu dawk li esprimew ix-xokk tagħhom, oħrajn ma setgħux jemmnu l-aħbar. Magħruf informalment minn dawk li ħadmu miegħu bħala Twani, Anthony Tabone kien direttur fatt ta' kumpaniji kbar, ma kien ukoll chairman tal-Awtorità tax-Xandir kif ukoll chairman tal-PBS. Lilin mill-karigi fix-Xandir, Anthony Tabone kien ukoll attiv ferm fuq oqsma oħra. Fost l-oħrajn kien il-President Onorarju tas-Soċjetà Filarmonika De Paul Banda Cristure u kien attiv fil-Parroċċa Cristure tal-Ħaġdid fejn kien għadu jokkupa l-kariga ta' chairman tal-grupp organizzattiv ta' ċelebrazzjonijiet biex titfakkar it-twaqqif tal-Bażilika. Barra minn hekk kien ukoll President Onorarju tas-Soċjetà Mużikali La Stella Levantina ta' Ħattard, fejn kien ilu involut aktar minn 25 sena. Il-każini kienu għall-qalb Anthony u baqa' jaħdem għatih biex iżomm ħajjin dawk li huma t-tradizzjonijiet tagħna. Il-każin u l-membri għal-każin naturalment jekk ma jagħtux dawn il-għajnuna ma jkunx hemm iż-żgħażagħ speċjalment illi jiġu attirati għal dawn l-attivitajiet, il-tradizzjonijiet Maltin jispiċċaw jintilfu, jintrigbu minn tradizzjonijiet oħra minn barra l-pajjiż li m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' Malta. Allura nara il-każin illum għandu dan ir-rwol speċjali. Fost il-ħafna li selmu l-memorja ta' Anthony Tabone kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamidimek, illi spjega ma' Net News kif Anthony kien xempju ta' integrità u ikona fir-rigward ta' Xandir. Huwa kien favur il-ġustizzja, l-imparzjalità u Xandir responsabbli, saħaq Zamidimek. Il-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Anthony Tabone permezz ta' stqarrija maħruġa mill-Viċi Kap David Aġus u mid-Deputat Nazzjonalista Therese Komodini Kakija filwaqt li wassal il-kondoljanzi lill-qraba u l-familja tiegħu.